Mela, ħanibdew kapitlu 19 ta' Mattew. Mela Ġesu kien għadu kif temm il-diskors tiegħu dwar kif aħna nittrattaw ma' xulxin, il-ħtieġa li naħfru lil xulxin. Imbagħad naqraw hekk. U ġara illi meta temm dal-kliem, Ġesu telaq mill-Galilija u mar fir-reġjuni tal-Ġudea lin mill-Ġordan. U segwewh folol kbar u ikkurhom hemmhekk. U resqu leh xi Fariżej biex iġarbuh u qalu: "U leċitu, ġifieri huwa skont il-liġi għal raġel li jiddivorzja il-martu għal kull kawża tkun xi tkun?" U wieġeb billi qal: "Ma qrajtux illi dak li ħalaqhom mill-bidu għamilhom maskil u femminil?" U qal: "Minħabba dan raġel se jitlaq il-missieru l-ommu u se jkun imwaħħal ma' martu u jsiru t-tnejn laħam wieħed." Allura mhumiex iżjed tnejn, iżda laħam wieħed. Għalhekk dak li jaqgħad Alla flimkien ħa ma jifirdux il-bniedem. Din hija l-kelma tal-Munej. Amen. Fil-soċjetà permessiva tal-lum, aktar u aktar għandna bżonn nistaqsu x'inhu żwieġ. Intom l-istwa ta' fuqha, qabel ma eżista gvern, qabel ma kien hemm skola, qabel ma kien hemm knisja, kien hemm żwieġ. Il-ġrajja tal-bniedem fuq l-art tibda bl-ewwel koppja maħluqa direttament minn Alla u Alla nnifsu żewwiġhom flimkien. Hemmhekk tagħna pattern, tagħna mostra, mudell illi ma jinbidilx u għadu jgħod għalina llum. Irridu nsaqsuha aktar u aktar bħala Kristjani. Il għaliex kif għad qegħdin ngħixu f'soċjetà li qed tesperimenta biż-żwieġ. Qiegħda jidrilha li kapaċi tibdel u temenda skont l-esiġenzi u skont il-konvenjenzi tagħha. Frattant, aħna li nirrispettaw l-Iskrittura Mqazza u narfuha bħala il-rivelazzjoni ta' Alla għalina, li Alla urina il-volontà tiegħu għalina bl-iswed fuq l-abjad fil-Bibja Mqazza, irridu nistaqsu l-mistoqsija: x'inhu żwieġ? U l-Bibja ma tħalliniex fid-dubju dwar x'inhu żwieġ. Tibda biex tgħidilna li żwieġ huwa patt. Iż-żwieġ huwa patt, bl-Ingliż covenant. Huwa patt solenni u patt pubbliku, mhux patt bejn tnejn illi jiftehmu bejniethom, illi jesperimentaw jaraw mhux kapaċi jgħixu għal 3 xhur flimkien u mbagħad jaraw ikomplu xew le. Huwa patt pubbliku li sar fis-soċjetà u għalhekk isir it-tieġ u l-ċelebrazzjoni biex il-koppja qed tiddikjara pubblikament illi aħna issa ta' xulxin. Patt pubbliku u solenni. Pereżempju, il-profeta Malakija jgħid lin-nies ta' żmienu, jgħidilhom: "Il-mulej kien xut bejnek u l-mara taż-żożija tiegħek. Li kontra tagħha int trattajt bit-tradiment, avolja hija s-sieħba jew il-companion tiegħek biż-żwieġ u martek bil-patt." Iż-żwieġ huwa essenzjalment patt. Jiġifieri lega, kuntratt solenni li nitlu fih fil-preżenza ta' anke Alla fil-Eżekjel kapitlu 16 qed jitkellem u jgħid: "Jiena frixt it-tarf tal-libsa tiegħi fuqek", Alla qed ipenġilu nnifsu bħala ir-raġel u Iżrael bħala il-mara tiegħu. Frixt il-tarf tal-libsa tiegħi fuqek u għattejt ġismek għarwien, tajtek il-ħalfa solenni tiegħi u tħalt f'patt miegħek. Jiddikjara l-mulej Alla. U int sir tiegħi. Mela, biż-żwieġ ir-raġel ma jibqax rajħ f'idejh imma isir ta' martu u martu issir tiegħu. Iż-żwieġ il-Bibja qatt ma se jaħlu sagrament. Anke jekk naraw l-iswa anke tal-kif żviluppaw it-teoloġija dwar is-sagramenti
fil-Knisja Kattolika damet ħafna tilab kemm hemm sagramenti biex imbagħad finalment is-settiljata għal 7 u avolja damet ħafna taħsibha xorta waħda għandha żball kbir, is-sagramenti huma 2. Mogħtija lin-nies Alla, il-magħmudija għal dawk li jkunu emmnu l-Evanġelju u ħajbdew il-mixja tagħhom bħala dixxipli u l-ċena qaddisa għal dawk li huma pellegrini u allura jridu kontinwament jiftakru f'sidhom sabiex ma jejjewx fil-mixja tagħhom. Is-sagramenti huma 2, il-Bibja qatt ma ssejjaħ żwieġ sagrament u frattant il-żwieġ huwa patt sakru, huwa patt peress li jsir fil-preżenza tal-Alla huwa patt sakru. Iż-żwieġ kif nafu huwa mogħti għall-umanità kollha. Int tal-liema nazzjonalità int tal-liema reliġjon int iż-żwieġ jgħod għalik. Alla waqqaf iż-żwieġ għall-umanità. Iż-żwieġ isir ukoll jekk aħna nirreferu għal pattern li Alla tagħna fil-bidu, iż-żwieġ isir bejn raġel wieħed u mara waħda. Raġel wieħed Alla qal mhux tajjeb illi r-raġel ikun waħdu, nagħmillu għajnuna li taqbel għal miegħu. U Alla allura ippreżenta lil-Eva quddiem Adam u Adam qal din finalment hija għadma ta' għadmi u laħam ta' laħmi. U sejħilha Ixa. Raġel bil-Ebrajk huwa Ix u l-mara hija Ixa. Il għaliex jappartienu għal xulxin. Kwalunkwe alternattiva oħra, tajjeb, kwalunkwe option oħra mhijiex biblika u ma toġobx l-Alla. Nafu pereżempju fil-pajjiżi tal-Lvant u fost il-Musulmani id-drawwa antika tal-poligamija li raġel ikollu aktar minn mara waħda. Anke nies qaddisa bħalma kienu Ġakob u David kellhom aktar minn mara waħda. Ma jfissirx illi Alla japprova illi Alla kellu pjaċir dik il-prattika. Le, il-modell huwa raġel wieħed ma' mara waħda, dak huwa l-għan ta' Alla u l-pattern oriġinali ta' Alla. Biżwieġ ukoll il-koppja minn rajja mingħajr ma wieħed jew waħda jkunu sfurzati, wedu quddiem Alla jekk huma Kristjani, u wedu wkoll is-soċjetà li jgħixu f'kumpanija u unjoni intima bejniethom. Dak huwa l-iskop ta' żwieġ illi il-raġel u martu joffru kumpanija lil xulxin. Alla jakkuża lil mara adultera fil-Proverbi kapitlu 2 vers 17. L-adultera tħalli l-kumpan taż-żożija tagħha u tinsa l-patt ta' Alla tagħha. Ġieda mhux biss huwa patt uman bejn żewġ bnedmin raġel u mara. Huwa l-patt ta' Alla. Iż-żwieġ huwa l-idea ta' Alla, mhux il-bniedem ivvintaħ. Alla waqqaf iż-żwieġ għal ġid tagħna. Il-koppja fiż-żwieġ jitlu għal dan l-impenn bla ma jkun jafu x'inhu l-futur tagħhom. Ħafna kuntratti li nagħmlu kuntratt, immorru għand notar niffermaw u ma nkunux nafu x'se jiġri aktar quddiem. Iż-żwieġ b'mod aktar profond huwa patt illi jorbotna avolja ma nafux x'hemm fil-futur. Ma nafx forsi il-marti ix se tispiċċa f'wheelchair ħatibqa' marti. Jew il-mara ma tafx żewġa u x'se jispiċċa l-ħabs ħajibqa' żewġa. Qegħdin niftehmu. Huwa impenn illi għandek il-koppja li twiet imħabba leali u permanenti, imħabba li tibqa' quddiem kwalunkwe ċirkostanzi li jistgħu jinqalgħu. Aħna ma nimxux skont il-konvenjenza, kif skont il-konvenjenza, ma li ċkan intob inwarrab. Saħħiet. Imma iż-żwieġ jirrikjedi il-sħubija, companionship permanenti.
U allura idealment iż-żwieġ jibqa' sakemm il-mewt tifret lill-koppja. Hawnhekk Ġesu jgħid illi biż-żwieġ mhumiex allura iżjed tnejn iżda l-ħam wieħed. U għalhekk dak li Alla għaqqad flimkien ħa ma jifirdux il-bniedem. Il-bniedem għandu ebda awtorità jkun qed jabbuża mill-awtorità tiegħu meta iż-żwieġ ikissru. Il-mewt biss idealment għandha ittemmu żwieġ. Rumani 7 jgħidilna illi bil-liġi tagħha. Il-mara miż-żewġa hija marbuta mar-raġel tagħha sakemm jibqa' ħaj. Imma jekk żewġa jmut, hi maħlula mill-liġi taż-żwieġ. Hekk mela. Sakemm idum ħaj ir-raġel tkun imsejħa adultera jekk issir ta' raġel ieħor. Imma jekk imutilha r-raġel hija libera mill-liġi hekk li ma tkunx imsejħa adultera avolja tkun saret ta' raġel ieħor. Ġifieri jekk ir-raġel imut il-armla hija libera illi tidħol fi żwieġ ieħor. Sakemm ir-raġel tagħha għadu ħaj dan mhuwiex permissibbli. Iżda ovvjament hawnhekk għandna lil Fariżej li biex iġarbuh qed jistaqsuh fid-divorzju il għaliex fi żmien Ġesu kien hemm żewġ skejjel ta' ħsieb. Kien hemm rabbini li jgħidu li ż-żwieġ irid għandu jibqa' ħlief każijiet eċċezzjonali. U kategorija oħra ta' rabbini jgħidu li anke jekk il-mara taħraqlek l-ikel jew issib mara sbaħ minnha tista' tiddivorzja. Ġifieri il-sitwazzjoni hekk kienet. U Ġesu allura qegħdin saqsuh inti ma' min iżżomm. Ma' min tappartieni. U Ġesu qed jgħidilhom hawnhekk li m'għadhomx iżda tnejn imma l-ħam wieħed. Dak li jaqgħad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Aħna nafu illi l-żwieġ matul iż-żminijiet ġie pervertit u ġie mgħawweġ u ġie imkasbar minna l-bnedmin għax aħna midinbin u sikwit niġu naqgħu mill-liġi Alla u nagħmlu fattina u nagħmlu dak li jaqbel għalina. U din hija l-pjaga tas-soċjetà li fiha ngħixu llum. Qegħdin nwaqqgħu l-ġebla fuq saqajna għax naħsbu li aħna aktar orrif minn Alla. Il-divorzju ilu jeżisti minn żmien Żemżem, ilu jeżisti. Il-promiskwità sesswali, ġifieri li raġel imur ma' dil-mara u l-ġimgħa d-dieħla jmur ma' mara oħra u jħallat u jħawwat skont kif ifettillu għada kienet u għada teżisti. L-omosessualità ukoll għandha storja antika minn Sodoma u Gomorra. Dan huma kollha perverżjonijiet illi finalment jeqirdu kemm l-individwu illi jindaħal fihom kif ukoll il-familji, is-soċjetà b'dawn l-attivitajiet midimba tiddajjef u l-mulej Alla speċjalment huwa id-diżonorat. Għax inkun qegħdin ngħidulu li aħna għandna il-sapjenza u l-erf biex nagħmlu fattina mingħajr ma tindaħlilna inti. Illum għandna kriżi fis-soċjetà, sforz il-permessività u l-libertinaġġ. Li kulħadd jaħseb u kulħadd jassumi li jista' jagħmel li jrid jiġri x'jiġri. Imma prattikament għaliex Alla stabbilixxa żwieġ? Għaliex? X'kien l-iskop tiegħu? X'kien il-ħsieb ta' Alla li stabbilixxi żwieġ? Primarjament ħanati 4 raġunijiet, ma primarjament l-ewwel qabel kollox hija Alla waqfu għal ġid u lena tal-bniedem. Waqfu għal ġid u lena tal-bniedem. Naf li jsir ħafna ċajt fuq iż-żwieġ però finalment iva iż-żwieġ Alla għamlu biex il-bniedem ikun ħieni u mbierak.
Proverbi 18 vers 22 jgħidilna min isib mara isib ħaġa tajba u jikseb favur minant il-mulej. Li ssib mara li toħtalik, mara li għandha l-biża' Alla u tiżżewwiġha, tkun qiegħed tikseb jew tottieni favur, grazzja minant il-mulej. L-ewwel skop ta' żwieġ huwa għal ġid tagħna l-bnedmin fuq din l-art. Okay? It-tieni, iż-żwieġ sar sabiex ir-raġel u martu iservu ta' kumpanija għal xulxin minn kull lat. Kumpanija wis aħjar, wis superjuri milli jkollok mal-ħbieb tiegħek fil-każin, jew li jkollok mal-pet tiegħek u x'inhu? Le, l-aqwa, l-ogħla, l-aħjar kumpanija umana li jista' jkollna hija tal-mara jew tal-raġel li nkunu iżżewġna. Ġenesi 2:18. Għandek għandna fit-bexbix tal-istorja umana meta Alla għadu kif lesta l-ħolqien tajjeb u poġġa l-bniedem fuq l-art, il-mulej Alla qal mhux sewwa għal bniedem. Alla kien ilu jgħid li ra kull ma għamel u kien tajjeb. Meta ra il-raġel għadu waħdu, il-mulej qal mhux tajjeb għal bniedem li jkun waħdu. Se nagħmillu għajnuna li taqbel għal miegħu. Ħanamillu helper fil-vera sens tal-kelma, helper li tikkorrispondi għal miegħu. Bħal meta għandek l-anġasa u taqsama bis-sikkina hekk. Tajjeb, dan nofs ħassibhom li jaqblu flimkien. Dik ir-raġel u l-mara fiż-żwieġ. Illi huma jeżistu għal xulxin. Hija kumpanija profonda u intima, tajjeb, illi provdu dil-kumpanija fiżika, iġifieri illi ħajjexu taħt l-istess saqaf, se jordu fl-istess sodda u dan affarijiet kollha, kumpanija fiżika, kumpanija mentali, xem f'moħħok, xem li qed ikiddek, xem li qed iferħek, inti ħataqsam ħajtek, tajjeb ħsibijietek, xewqatek, l-aspirazzjonijiet tiegħek, l-ambizzjonijiet tiegħek ma' martek jew ma' żewġek. Ħadd ipprovdi wkoll kumpanija soċjali, ħadd tmorru postijiet flimkien u dik tkun l-impenn tagħkom. Ġifieri illi għandek raġel miżżewweġ li jgħix l-Alaska u martu qiegħda l-Awstralja. Tifhem. Iż-żwieġ mhux qed jiffunzjona. L-iskop ta' żwieġ huwa li tipprovdi kumpanija. U wkoll kumpanija spiritwali. Għalhekk il-Bibja tirrikmanda, anzi tikkmanda illi Kristjan għandu jiżżewweġ mara Kristjana bħalu. Għaliex il-kumpanija tkun anke fi ħwejjeġ spiritwali, fi ħwejjeġ tar-ruħ. Meta għandek raġel illi żżewweġ mara infidila, qed jintrabat b'madmat li mhux indaqs. U allura ovvjament qiegħed jistieden il-problemi mill-bidunet. Tajjeb? Ir-raġel u l-mara allura huma imxierka flimkien, huma miġġuba flimkien, tant li jistgħu iħobbu u jfarġu lil xulxin fl-ogħla livell. U jservu wkoll ta' kumpanija reċiproka. Naqraw il-tip tal-proverbji kif jagħlaq sabiħ ħafna. Kapitlu 31 għandek id-deskrizzjoni tal-mara ideali. Mara tajba mi jista' jsibha. Tiswa aktar mill-qrol jgħidlek u jkompli jiddeskrivija. Mara miż-żewġa biżla illi tappoġġa lil żewġa, illi tfaħħar il-żewġa, illi ma tfixklux anzi tgħinu, appuntu qiegħda twettaq lan għala hija miż-żewġa miegħu biex tissapportjah, biex tappoġġjah, biex twiżnu, biex tinkoraġġjah. U viċe versa. Il-raġel u l-mara Alla se taħalaq bniedem mingħajr sess. Tajjeb, imma ħalaqna maskil u femminil. Interessanti li l-Bibja ma semmix maskil u femminil u oħrajn. Ġesu hawnhekk jaqtanna żarda u jagħmilha ċarissima li kull bniedem huwa jew maskil
kellha femminil. Ir-raġel u l-mara huma maħluqin għal xulxin. L-ewwel Korintin 11, Pawlu hawnhekk qiegħed jirraġuna dwar ir-rwol tar-raġel u l-mara flimkien, kif għandhom x'jaqsmu flimkien. Jgħidilna illi r-raġel mhux ġej mill-mara, iżda l-mara mir-raġel. Ekku fil-ħolqien Alla ħa mill-ġemp ta' Adam u mill-forma lill-Eva allura il-mara ġejja mir-raġel għax ta' bilħaq ir-raġel ma nħoloqx għall-mara, iżda l-mara għar-raġel. Madankollu fis-sit l-mara mi indipendenti mir-raġel. U lanqas ir-raġel huwa indipendenti mill-mara. Appuntu bħala Kristjani għandna iż-żwieġ nisma' li jien raġel miżewweġ ma' marti, jien niddependi fuqha u hi tiddependi fuqi. Hija analogija sabiħa ħafna bħalma l-mara oriġinat mir-raġel, hekk ukoll ir-raġel issa jitwieled mill-mara. U l-ħwejjeġ kollha ġejjin minn Alla. Mela, rajna illi ż-żwieġ Alla stabbilih għal barka tal-bniedem biex il-raġel ikollu kumpanija, u allura l-mara wkoll ikollha kumpanija li tot għalija, iż-żwieġ huwa wkoll stabbilit sabiex ir-razza umana doktor Alla mill-bidu ħalaq koppja oriġinali Adam u Eva, u ma nistgħux ngħidu li dik kienet l-ewwel koppja umana maħluqa direttament minn Alla blat kreattiv t'Alla, ħalaq il-bniedem fuq xbija tiegħu, tajjeb. U allura qalilhom nislu oktru mlew l-art waħkmuha. U illum il-ġurnata wara tant eluf ta' snin id-dinja tagħna tiżed b'xi 8 biljun ruħ. Kollha ġejjin minn koppja waħda. Razza waħda. M'hemmx razza sewda u bajda u safra, aħna razza umana waħda. Kulur tal-ġilda hemm diversi. Razza umana hija waħda. Walla m'hemmx lok għar-razziżmu. Mela, iż-żwieġ huwa maħluq Alla waqfu biex ir-razza umana doktor b'nisel leġittimu. Biex it-tfal li jitwieldu tajjeb ikollhom familja stabbli fejn jitrabbew. Hawn huwa l-għerf t'Alla. Illi għandek tfal ġejjin fid-dinja totalment dipendenti fuq ħaddieħor. Vera ma jistgħux ifendu għal rashom minn twelidhom. U jagħmlu l-ewwel snin ta' ħajjithom tajjeb iridu mill-ġenituri tagħhom. L-aħjar ambjent illi tarbija tifel ċkejk jista' jkollu hija l-għoża u l-imħabba u d-dedikazzjoni ta' ommu u missieru ta' tnejn flimkien. Jiena nagħmilha ħafna tfal illi għandhom counselors u għandhom ħaddiema soċjali jgħinuhom u għandhom is-servizzi kollha li l-gvern joffri. U m'għandhomx ħaġa waħda, l-imħabba tal-ġenituri. M'għandhom xejn. Mingħajr l-imħabba tal-ġenituri, it-tarbija it-tifel se jitla' mawweġ. Alla jaf li huwa fl-ambitu taż-żwieġ, li għandek l-aħjar ħamrija biex dik il-pjanta tarija tikber tissaħħaħ u tkun ċittadin jew ċittadina soda fis-soċjetà. Hemmhekk jistgħu jitrabbew ukoll fil-biża' t'Alla u jkunu ġenwinament maħbuba. Min jista' jħobb lil dawn it-tfal ċkejknin aħjar mill-ġenituri tagħhom. Littra lil Titu Pawlu jispeċifika b'mod dirett ħafna fejn jgħid illi in-nisa xjuħ, ġifieri n-nisa maturi, n-nisa li għandhom l-esperjenza, tajjeb, għandhom ikunu għalliema ta' ħwejjeġ tajbin sabiex jitrenjaw lin-nisa żgħażagħ, semgħu din. Mela għandek nisa li għaddew mit-tiġrib tal-ħajja. Jafu x'inhu żwieġ u issa hemm fil-Knisja nisa li għadhom qegħdin jiżżewġu, qegħdin jippreparaw għaż-żwieġ. Dawk in-nisa bl-esperjenza għandhom jgħallmu lin-nisa iżgħar minnhom, tajjeb, sabiex iħobbu l-żwieġhom u jħobbu l-uliedhom. Dik hija sejħa eċċellenti li tkun hemm. Mhux sempliċement illi twellet it-tarbija.
imma li għandek din il-vokazzjoni sagra minn Alla li tħobb il-żewġek u lill-uliedek li inti tkun ġib fid-dinja. Iż-żwieġ ukoll Alla waqfu biex jipproteġi lill-individwu miż-żena. Ovvjament aħna għandna l-impulsi u il-xewqat u l-aptit sesswali prattikament xi ftit jew wisq kulħadd ħanajdu hekk, tajjeb, Alla għamel iż-żwieġ biex dik is-sens ta' sesswalità nesprimuha f'ambjent xieraq. L-ewwel Korintin 7, Pawlu jgħidilna minħabba l-immoralità, minħabba ż-żena ġifieri, ħalli kull wieħed ikollu l-mara tiegħu nnifsu. U ħalli kull mara jkollha r-raġel tagħha stess. Anke dwar nies ċelebi, nies li jkunu għadhom mhumiex miż-żewġa, single, jgħidilhom jekk mhumiex kapaċi jitrażnu, jiġifieri li jgħixu ħajja safja, ħajja pura, tajjeb, għandhom jiżżewġu għax huwa aħjar tiżżewweġ milli tinħaraq, ġifieri tinħaraq bil-passjoni, ma tkunx kapaċi tissapporti dik il-passjoni sesswali ġo fik. Aktar ma tkun żagħżugħ aktar ovvjament se tħossha. Iż-żwieġ jipproteġina miż-żena. Fl-ambitu ta' żwieġ il-sesswalità tista' tiġi espressa f'ambjent sanu qaddis. Alla, isimgħu għadi, Alla huwa favur is-sess. Tissorprendu ruħkom jekk ngħidilkom li Alla vvintaħ is-sess. Alla għamel ir-raġel u għamillu marra li taqbel għal miegħu. Għandna il-ktieb tal-Proverbji, kapitlu 5, jibda minn vers 15, għandna deskrizzjoni sabiħa u poetika ħafna. Il-raġel hemmhekk qiegħed jeżortah biex jixrob mill-lajn tiegħu stess, biex jitaxxaq bil-mara taż-żożija tiegħu, jitaxxaq b'sidira wkoll. Ġifi għandek lingwaġġ li tgħid dajħed fil-Bibja, iva qed fil-Bibja. Qed fil-Bibja għax il-sess Alla vvintaħ. Alla jridu imbasta jkun espress fiż-żwieġ. Fiż-żwieġ. Iż-żwieġ skont Littra l-Ebrej kapitlu 13 vers 4 għandu jkun onorat fost kulħadd. L-idea illi matul iż-żminijiet kien hemm movimenti u llum għadna narawhom speċjalment fil-Knisja Kattolika Rumana fejn iż-żwieġ huwa ħarsu leh b'mod inferjuri. Aħjar tidħol sorja u patri jew tibqa' ma tiżżewweġ milli tiżżewweġ. Taf kif? Le, iż-żwieġ huwa onorabbli fost kulħadd, joħtar kulħadd. Illi tisforza xi ħadd ma jiżżewweġ kif jagħmlu fil-kleru kattoliku, meta l-Bibja tgħid illi il-presbiteru għandu jkun raġel ta' mara waħda, hija xi ħaġa diabolika, xi ħaġa ma tiftihem, xi ħaġa perversa. Iż-żwieġ għandu jkun onorat fost kulħadd u s-sodda matrimonjali, ġifi s-sodda ta' żwieġ mhix kontaminata għandha tinżamm pura. Għax Alla għad jiġġudika iż-żinja u l-adulteri. Illi raġel u mara jesprimu is-sessualità tagħhom bejniethom fiż-żwieġ hija xi ħaġa hija barka u Alla jrida u jberika. Adam u Martu kienu tnejn arwenin u ma kienux mistija minn xulxin, għax kienu ta' xulxin. Mill-bqija Alla jiġġudika iż-żinja u l-adulteri. Iż-żwieġ, ovvjament kif qegħdin forsi tindunaw u anke tafu mill-esperjenza tagħkom, iż-żwieġ huwa għal nies maturi u responsabbli, mhux għal kulħadd. Għal min għad għandu moħħ ta' tifel li ħsibu ġib biss, iż-żwieġ ma jċalik. Iż-żwieġ huwa għal nies responsabbli, nies li ma jfittxux l-interessi egoistiċi tagħhom, illi jaraw kollox mill-lat tagħhom, mill-vantaġġ tagħhom, minn kif jaqbel lilhom. Iż-żwieġ huwa l-kontra. Iż-żwieġ ħad tidħol fih biex tagħti, biex tbierek lil martek jew il-żewġek skont il-każ. Iż-żwieġ huma għal nies li lesti jgħixu ġurnata b'ġurnata, xahar wara xahar, sena wara sena, lesti jgħixu għall-avvanz u l-barka tas-sieħeb jew is-sieħba tagħhom.
Ovvjament minħabba dnub, iż-żwieġ mhux faċli. Naqblu? Iż-żwieġ mhuwiex faċli, ma ebda żwieġ illi jiffunzjona bħala arloġġ tal-kwarz mingħajr qatt ma jfalli, mingħajr qatt ma jfella. Kwalunkwe żwieġ huwa fih l-isfidi tiegħu u ma jirnexxix awtomatikament. Ma jistax faqqa subajk u tippretendi l-iżwieġ tiegħek se jibqa' għaddej fuq ir-rubini le. Trid tikkoltivah bħal bidwi li jħossib l-għalqa tiegħu kuljum, trid tindokrah il għaliex hemm min ħajprova ħarbatlek il-santità taż-żwieġ. Trid taħdem favorih, altrimenti tibda tara, anzi kważi minn tinduna, iż-żwieġ jibda jirrigressa, jibda jmur lura, tibda tidħol bruda, tibda tidħol l-as, tidħol l-indifferenza bejn il-koppja, vera? Iż-żwieġ jista' jkun sfida qawwija u difatti hu sfida, u allura nies maturi jgħoddu għaż-żwieġ. Iż-żwieġ hu sfida sempliċement minħabba raġuni waħda u fundamentali. Għax huwa għaqda bejn raġel u mara mid-dibba. Kieku huma raġel u mara perfetti, qed tifhem. Tkun vera eżistenza xxamplata, eżistenza imbirka mingħajr ebda falliment. Imma iż-żwieġ huwa bejn raġel u mara imperfetti. U allura il-konflitti ma jonqsux. Anke jekk għandek pereżempju l-mara li hija kif ngħidu aħna l-Maltin għaddisa miexa fuq l-art. Ħanajdu għal naflu ma jeżistux nisek. Ma jeżistux nisek. Mara li qatt ma tidneb. U miż-żewġa ma' raġel midneb x'ħajkun hemm? Paċi u slim? Meta hi għandha moħħa li tonora lil Alla u żewġa għadu jinnamra mad-dinja, ħajkun hemm il-paċi u slim? Le. Ġifieri. Iż-żwieġ, il-konflitti ma jonqsux iridu jkunu realistiċi u allura fiż-żwieġ jirrikjedi minna imħabba u maħfra kontinwi, ħin kollu, il-maħfra kontinwa. Bħalma nitolbuha mingħand Alla, kuljum vera, kuljum nitolbu Alla, aħfrinna djuna bħalma aħna ħfirna lill-midjunin tagħna. Hekk ukoll fiż-żwieġ irridu din maħfra id-dinamika tal-maridu ħadmuha regolarment, ħin kollu. Għaliex? Għax il-fallimenti hemmhekk qegħdin. Hemm min jippreferi jiknes kollox u jpoġġi kollox taħt it-tapit, ma jidhirx imma t-tapit imbagħad jibda jogħla. Jibda jsir muntanja. Vera? Irridu ta' kuljum qabel nitlu fis-sodda jekk hemm xi kwistjoni nikklirjawha. Ikklirjaw. Żomm kontijiet minimi fiż-żwieġ. Billi naħfru lil xulxin is-sapportu l-xulxin, aħfru l-xulxin, jekk wieħed għandu l-ment kontra xi ħadd. Bħalma appuntu ħafrilkom sit, hekk ukoll għamlu intom. Kelma li tot partikolarment għaż-żwieġ. Fejn għadna allura li hemm bżonn il-maħfra kontinwa, l-imħabba, l-afdar, jien nafda lilek, mara, u inti tafda lili. Il-maturità fil-karattru, ma jistgħux nibqgħu tfal, ma jistgħux nibqgħu bħalli kieku ħaddieħor ħajċenser lilna u aħna noqogħdu bil-palju fuq il-sufan u ħaddieħor iseftrinna. Le, ħatidħol għaż-żwieġ biss isservi biex tbierek il-ħaddieħor. Hemm bżonn ukoll komunikazzjoni fiż-żwieġ, komunikazzjoni trasparenti u miftuħa. Imma tibda tingħalaq fik innifsek. U m'intix kapaċi tesprimi l-ħsus ta' qalbek ma' martek stess. Hemmhekk, ovvjament, iż-żwieġ se jibda jmur lura bil-ħedem. Żwieġ illi wkoll jirrikjedi sens qawwi ta' sakrifiċċju tiegħek innifsek. Għalhekk qegħdin ngħidu li żwieġ ma joħodx għal kulħadd. Jekk ma tidħolx fih sens ta' sakrifiċċju illi int se tissagrifika ħajtek għal martek għaddi ta' dmirijiet b'umiltà u altruiżmu. L-outlook, ġifieri il-perspettiva tiegħi fiż-żwieġ għandha tkun jien kif nista' nbierek, kif nista' ngħin, kif nista' naġevola, kif nista' navvanza lil marti u ninsa lil nnifsi. Dik hija s-sejħa
tagħna l-koll fiż-żwieġ. Filippin kapitlu 2 għal darb'oħra Pawlu qed ikellem lill-Knisja ġenerali. Però għal darb'oħra araw kemm tot ta' żwieġ din. Pawlu qed jgħid għandkom taħsbu l-istess. Ikolkom l-istess imħabba, spiritu wieħed flimkien, ħsiebkom fan wieħed. Tagħmlu xejn b'ambizzjoni egoistika jew b'vanaglorja, iżda bl-umiltà ikkonsidraw il-xulxin superjuri għalikom infuskom. Mentri kull wieħed m'għandux iħares lill-interessi personali tiegħu innifsu, iżda wkoll kull wieħed lejn l-interessi tal-oħrajn. Dik hija il-vista li kwalunkwe persuna miż-żewġa għandu ikollha. Iż-żwieġ jitmantna l-aħjar u jikber u jiffjorixxi bejn il-koppja meta dawn it-tnejn jimpenjaw ruhom quddiem Alla li jimxu quddiemu fil-biża' tiegħu. Ara kemm hawn konferenzi u jsiru lectures u workshops u żwieġ u min kollox jiġi vvintat. Le, il-Bibja tirrikmanda biex fiż-żwieġ jirnexxi trid tkun persuna li l-ewwel nett taraf li inti midneb u allura għandek bżonn is-salvazzjoni ta' Ġesu Kristu. Li tkun maħfur minnu. U martek l-istess sabiex imbagħad flimkien tfittxu illi tonoraw lill-Alla l-imbierek. Mixja ġenwina ma' Kristu bi spiritwalità vera li fija kemm ir-raġel kif ukoll martu iwettqu s-sejħa assenjata lilhom fil-biża' tal-Alla. Ir-raġel għandu s-sejħa tiegħu, il-mara għandha s-sejħa tiegħu u jfittxu iwettquha f'kooperazzjoni bejniethom. Iva, minkejja l-isfidi fiż-żwieġ il-bniedem huwa mbierek fih u bih. Alla ra li matul is-sekli iż-żwieġ jibqa' għaddej. Iż-żwieġ però isejjaħ għal kwalitajiet eroiċi, titkun eroj, titkun hero biex mhux biex tiżżewweġ għax biex tagħmel it-tieġ faċli. Biex tagħmel it-tieġ hija kwistjoni ta' flus u tista' tagħmlu b'mod stravaganti imma t-tieġ jgħaddi. Iż-żwieġ li jibqa' iż-żwieġ. Iż-żwieġ isejjaħ għal kwalitajiet eroiċi u jgħallem fiż-żwieġ ħad titgħallem ħaġa waħda. Li l-imħabba u l-fedeltà huma realtajiet prezzjużi fil-ħajja. Avolja inti qed tonfoq u tintefaq għal martek u viċeversa. Inti qed tagħti lila, qed tinsa lek innifsek biex taġevola lila. U hi bl-istess mira. Dawn huma realtajiet prezzjużi fil-ħajja. Mingħajr din is-sens ta' imħabba b'sagrifiċċju. Il-bniedem isir inkapaċitat spiritualment. Isir inkapaċitat anke emozjonalment. Għaliex? Għax kun magħluq fih innifsu, jippretendi ħadd ieħor iservih. M'għandux dik l-idea li hu qiegħed hawn biex iservi l-ħadd ieħor. Minn hawn nifhmu wkoll għala żwieġ imissu jintemm bil-mewt biss. Il għaliex iva, imħabba ta' sakrifiċċju ma taqtax qalba. L-imħabba temmen kollox, tissapporti kollox, taħfer kollox, tittama kollox. U tafu li qed nikkwota mill-ewwel Korintin 13. Id-deskrizzjoni tal-imħabba. L-imħabba illi ma ċċedix. Jiġri x'jiġri l-imħabba ma ċċedix. Jekk hija mħabba maħluqa fik u mantnuta fik mill-Ispiritu Santu, dik l-imħabba fiż-żwieġ tibqa' sal-mewt. Skont kif tgħallem l-Iskrittura, l-ewwel Korintin 7 vers 39. Xi żwiġijiet, jew forsi llum rridu ngħidu ħafna żwiġijiet, jisfaxxaw u jitkissru. Għaliex hemm ħafna raġunijiet. Però forsi ir-raġel jew martu jitlu fiż-żwieġ bla preparazzjoni adekwata. Jitlu b'idejat folot fiż-żwieġ. Ma jafux eżattament x'inhu żwieġ. Jitlu blama. Ħabiba tiegħi żewġet, mela saret niżewweġ jien ukoll. Dik x'raġunamentu. Tifhem. Ma jkunx hemm tħejjija adekwata
jew anke tidħol fi żwieġ biskop ħażin. Għax Sinjur. Ħanieħdu għas-Sinjur. Mill-ewwel tħall zopp fi żwieġ. Iż-żwieġ jista' jitkisser ukoll minħabba l-gburija. Gburija nuqqas umiltà. Għal darb'oħra, m'intix lest lisservi. M'intix lest lisservi. U allura ma jkunux kapaċi l-koppja li tirriżolvi l-konflitti bejniethom. Proverbi 13, vers 10, semgħu. Fejn hemm il-ġlied u t-tilwim, jaqra ġlied u tilwim fi żwieġijiet tagħkom iva. Vera? Iva. F'kull żwieġ jaqra il-tilwim u żwieġ u l-ġlied u min jgħid le, bil-wieqf issa stess. Kull żwieġ fih it-tilwim u l-isfidi tiegħu. Fejn hemm il-ġlied it-tilwim, tafu għal fejn jaqala ġlied it-tilwim? Minħabba l-gburija. Minħabba qalb illi mhix sottomessa lejn Alla. Għax jekk hija sottomessa lejn Alla u li Alla tonorah konsistentament, ġurnata wara ġurnata, f'kull qasam, f'kull aspett, it-tilwim jonqos drastikament. Però fejn hemm il-ġlied it-tilwim hemm il-gburija. Iżda l-erf jinsab f'dawk li jieħdu parir. Aħda boħra, żwieġ li għandek raġel mhux kapaċi jieħu parir. Meta Alla tak propja għajnuna apposta, il-mara intelligenti daqs ir-raġel. U ħafna drabi iżjed mir-raġel. Il-mara hija maħluqa propjament għax ir-raġel għandu bżonna. Naf illi l-atteġġament tagħna jista' jinbidel u nibdew ngħidu marti ħlief intoppi u ħlift fi xkil u ħlift b'satin fir-roti ma tagħmillix. Kapaċi nbidel l-atteġġament. Imma rridu nifhmu illi dik il-mara unika, dik il-mara li int stess għażilta u int stess aċċettajt li toħda bħala sieħba patt għal ħajtek kollha. Kapaċi tkun u infatti hija msejħa biex tkun l-aqwa għajnuna tiegħek. Iż-żwieġ jista' jisfaxxa u jispiċċa maħabba rejba, maħabba spiritu mondan, diżonesta, abbuż, vjolenza, nisimgħu ħafna każijiet. Xaru każ ir-raġel jerfa' idu fuq dik il-mara għażiża għalih. Imma għadha boħra din ngħidu li qegħdin ngħixu f'dinja midimba. Illi ħafna drabi nagħmlu l-kontrarju għas-sejħa tagħna. Iż-żwieġ jisfaxxa wkoll minħabba immaturità emozjonali, minħabba enfasi fuq id-drittijiet. Jekk ħanibqgħu naħsbu bid-drittijiet. Mhux aħjar nibdew naħsbu fuq id-dmirijiet tagħna. Fid-dmir, meta inti qed twettaq id-dmir tiegħek, hemm hija l-mogħdija tal-ferħ, hemm ħadd tħossok sodisfatt, hemm ħadd tħossok kuntent. Għax qed isservi, Ġesu qal bin il-bniedem ma ġiex biex ikun servut, imma biex iservi. U jagħti ħajtu b'riskat jew b'fidwa. Pagament għal ħafna biex il-ħafna jinħelsu mill-ħtijiet tad-nubietom. Il-żwieġ ukoll jista' jisfaxxa minħabba interferenzi mill-ġenituri. Meta l-Bibja tgħidilna li r-raġel iħalli lil missieru l-ommu. Ma jfissirx li jinsihom jew jipprovdilhom jekk huma batuti finanzjarjament, jew għandhom żollajnuna. Immissa r-raġel miż-żewweġ tela dak il-unit, il-familja li fiha trabba. U ħajibda unit għalih, familja li sejja il-familja tiegħi. Kont fil-familja ta' missieri u ommi, imissa għandi il-familja tiegħi f'dak is-sens. Ħafna drabi il-kunjati jindaħlu b'mod sfrenat u joħolqu disgwit u taħwit u x'nafjen. Żwieġ saħżitra jista' jisfaxxa għax il-koppja tkun qed tħaddam fehmiet radikalment differenti dwar kif jittrabew l-ulied.
kif jitħadmu l-finanzi tad-dar, vera? Tista' tibqa' semmi minħabba dnubiet sigriti, inkwiet, nuqqas ta' sigurtà, pressjoni finanzjarja, però l-ar sa, by far, l-ar ħaġa illi tkisser iż-żwieġ hija l-infedeltà. L-infedeltà. Meta r-raġel jew il-mara tibda tagħti wiċċ ħaddieħor u tibda tfittex mingħand ħaddieħor dak li suppost qiegħda ssib f'żewġha. L-infedeltà, u infatti wieħed mill-10 kmandamenti Alla ġabar il-rida kollha tiegħu għalina wieħed minn dak l-10 la tikkommettix adulterju. Araw kemm huwa serjissimu l-adulterju. L-adulterju li kif ħannaraw il-ġimgħa d-dieħla jekk Alla jrid. Ġesu jgħidilna li huwa raġuni għad-divorzju. L-adulterju ikisser l-ispirtu u l-funzjonalità ta' kwalunkwe żwieġ. Għalina l-Kristjani, qegħdin ngħixu vera f'dinja fejn nisimgħu minn kollox u naraw ħafna affarijiet anormali qegħdin iseħħu fostna fis-soċjetà tagħna. Il għaliex dik hija l-ironija, Malta minn pajjiż ultra konservattiv, meta kont tifel xkejken, Malta kienet magħluqa fiha nfisha. Ħadd ma jaf bina u aħna rridu nafu bħadd li forsi morru l-Awstral biex naqlaw x'niklu. Missa minn estrem morna f'estrem ieħor. Qegħdin naċċettaw nibilgħu l-imbarazz u d-drenaġġ u l-ħmieġ tad-dinja kollha. Dak kollu nisimgħu irridu nesperimentaw. U jridu kunu qudiem, irridu kunu pionieri fiha. Pionieri jridu nkunu fiha. Mhux biss naċċettaw il-ħażen, niċċelebraw ukoll il-ħażen. Imma lilna l-Kristjani ftit qegħdin. Minoranza ċkejkna. Imma għandna l-protezzjoni talla. Għandna l-protezzjoni talla u l-barka talla. U ma rridux inkunu nies illi nagħlqu ħalqna meta nistgħu infendu kelma għal ġid ta' dak li jkun. Għalina Kristjani, żwieġ għandu jkun ukoll riflessjoni tar-relazzjoni bażika u profonda, l-għaqda tal-bniedem ma' Alla. Immaġinaw. L-għaqda rabta tal-Knisja mal-arus tagħha. Minnu l-arus tagħha? Kristu. Kristu għal-arus, aħna il-fidili niffurmaw l-arusa tiegħu. U allura r-raġel huwa msejjaħ biex iservi, qed ngħid issa fiż-żwieġ Kristjan. Fiż-żwieġ Kristjan. Ir-raġel huwa msejjaħ biex iservi bħala r-ras tal-familja. Ir-ras tal-familja. Jiġifieri huwa inkarigat bit-tmexxija u r-responsabilità finali ta' x'qed jiġri f'dik il-familja. Huwa msejjaħ ukoll biex imexxi bl-imħabba. Tgħidli kif tafu dan. Pawlu jgħid lill-irġiel fil-Efesin 5, vers 25. Irġiel. Jien int kull minnu miżżewweġ. Irġiel, ħobbu n-nisa tagħkom. Bħalma wkoll Kristu ħabb il-Knisja u tali nnifsu għalija. Kif għandi nħobba l-marti? Bl-istess mod u fuq l-istess livell kif Kristu ħabb il-Knisja. Li huwa ideal impossibbli nilħu. Ma dak huwa l-ideal qudiemi. Dak huwa l-ideal li rrid inżomm qudiemi avolja għaddew issa armajn aktar minn 30 sena miżżewweġ. Nibqa' nżommu qudiemi. Inħobb il-marti bħalma Kristu ħabb il-Knisja biex iqaddisha, biex inaddafa bil-ħasil tal-ilma bil-kelma, sabiex jippreżentali innifsu bħala l-Knisja glorjuża, bla m'għandha teba, jew tikkmixa, jew xi ħaġa mit-tali ħwejjeġ, imma li tkun qaddisa u irreprensibbli, bla ħtija. Hekk ukoll irġiel imisshom ħobbu nisa tagħhom infushom bħalli kieku ġisimhom stess. Din hija s-sejħa tagħna. Ir-rwol tar-raġel għandu jħobb lil martu bħalli kieku ġismu stess. Issa ġismi stess għas ikun sebaħ illi mhu biex nieħu l-kolazzjon mill-ewwel. Vera, u niekol nutrittiv u ninħasel u nieħu ħsieb ġismi jekk naqta sebgħi irrid nara kif ħandewwieħ jekk qed iħoss xi ħaġa mill-isptar jew għand it-tabib. Huwa naturali li jiena nieħu ħsieb ġismi. Hekk ukoll msejjaħ biex nagħmel ma' marti. Min iħobb il-martu jħobb lihu nnifsu għaliex? Għax aħna m'għadniex tnejn imma sirna laħam wieħed. Hija xi ħaġa raġunata.
U l-istess ħaġa il-mara hija għandha sejħa differenti. Ma sejħa komplementarja, sejħa li tikkorrispondi. Ir-raġel imexxi nisa kunu suġġetti għal żwieġkom stess bħalli kieku għas-sit. Għax ir-raġel u ras martu. Bħalma wkoll Kristu huwa ras il-Knisja u nnifsu s-Salvatur tal-ġisem. Għax bħalma l-Knisja hija sottomessa għal Kristu. Hekk ukoll in-nisa għandhom ikunu għal żwieġ f'kollox. Ovvjament, dan id-diskors, din id-direttiva għan-nisa hija kalpestata, hija kritikata bla doċċ mid-dinja profana tal-lum u tistennija. X'tista' aħjar. Min nies li m'għandhomx l-ispirtu tal-Alla mhux se jqogħdu għal direttiva, imma int mara Kristjana miż-żewġa. Alla qed isejjaħlek irrispettah iż-żewġek, kun sottomessa għalih ma jfissirx illi ma tagħtix parir, illi ma tiddiskutix miegħu, iva għandhom ikunu dak l-affarijiet, però it-tmexxija finali għandha tkun tar-raġel. Il-mara sottomessa għalih għax taf illi għandha raġel li jħobbha, raġel li jixtieqilha l-aħjar interessi tagħha. Ovvjament, rwol differenti, komplementari għal xulxin. Ifisser illi anke jekk nagħmlu l-almu kollu tagħna se iż-żwieġ se jimxi fuq rubini, dik hija t-talba tagħna, dik hija x-xewqa tagħna. Però ovvjament nafu illi sakemm għadna fuq l-art id-diżappunt xi ftit jew issa jkun hemm. Timothy Keller, pastor li llum m'għadux magħna, espermija tajba meta qal hemm raġuni għal żwieġ fih tant uġieħ u frattant huwa meravigliuż, vera? Iż-żwieġ fih l-uġieħ tiegħu. Imma huwa meravigliuż ukoll. U meravigliuż. Hemm raġuni għala iż-żwieġ fih tant uġieħ u frattant hu meravigliuż. Għax hu riflessjoni tal-Vanġelu li nissel sofferenza u ħaġa fl-istess ħin. Il-Vanġelu huwa dan. Aħna aktar midimba u mħarbta fina nfusna mill-qatt is-sograjna nennu. U frattant aħna aktar maħbuba u aċċettati f'Ġesu Kristu aktar milli azzardajna nittamaw. Vera, aħna midimbin kbar u frattant aħna tant maħbubin minn Sidna Ġesu Kristu. U dak huwa żwieġ. Li minkejja l-intoppi u minkejja d-diżappunti ħanibqgħu flimkien bħalma Kristu jħobb il-Knisja u ħajżomma u ħajippreżenta fl-aħħar jum Knisja qaddisa sabiħa u irreprensibbli. Iż-żwieġ huwa għaddi l-eżistenza tagħna bħalissa. Fl-eternità mhux se jkun hemm żwieġ. Fir-reżurrezzjoni Ġesu qal la iżewġu u lanqas jiżżewġu. Forsi tgħid aħjar. Ħankunu bħal l-anġli. Iva l-irġiel u nisa għax aħna bnedmin u nibqgħu bnedmin fir-reżurrezzjoni. Ma Ġesu jgħid li fir-reżurrezzjoni la jiżżewġu lanqas jiżżewġu. Hawnhekk ta' kull sena jkollha l-anniversarju, il-50 anniversarju pereżempju huwa anniversarju tad-deb, illi l-martek tixtieq xi ħaġa tad-deb. Tifhem, imma huwa fl-aħħar mill-aħħar rabta huwa patt li jiġi ftmiemu. Vera? Jiġi ftmiemu bil-mewt. Però tgħidli allura fl-eternità mhux se jkun hemm żwieġ? Ħajkun hemm żwieġ. Kristu mal-Knisja tiegħu. Aħna bħalissa l-ħrusa tiegħu Alla qed jippreparana biex imbagħad finalment ikun hemm it-tieġ tal-ħaruf. It-tieġ tal-ħaruf. Aħna diġà mistiedna għalih għax aħna niffurmaw dik il-xebba irżina u għalhekk għandna ngħixu ħajja qaddisa. U fiż-żwiġijiet tagħna ħanamlu l-almu tagħna biex iva nirriflettu din l-istampa sabiħa. Kristu ħabb il-Knisja, il-Knisja toqgħod għal Kristu. Iż-żwieġ għandu jkun parabbola ħajja ta' x'kapaċi Alla jagħmel bina bil-grazzja tiegħu. Amen.